Dan huwa Stephen Formosa u ltqajna miegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ftit qabel ħalla lil qrabatu u xogħlu biex imur għal avventura bil-mutur ġewwa 3 kontinenti madwar id-dinja. Din hija avventura li noħlom dwarha għal diversi snin fil-verità. L-avventura hija avventura bil-mutur propjament ġewwa diversi kontinenti, ħanibdew mill-Afrika l-idea. Hija abbinata mal-mutur u ma fl-istessin għandha skop iktar għoli naħseb jiena li ħanabbinaw kemm mal-missjoni. Din l-avventura se tkun waħda ta' missjoni bl-isem ta' Dinja Mutur. Hawnhekk Formosa jkun qed idur bil-mutur madwar 11-il pajjiż fil-kontinent Afrikan. Stephen Formosa se jibda l-avventura tiegħu fil-Kenja u se jmur ġewwa pajjiżi bħall-Irwanda, l-Uganda, Tanzanija u se jispiċċa fl-Afrika t'isfel. Matul din l-esperjenza ta' 6 xhur, Formosa jdur madwar 20,000 kilometru fuq il-mutur. Formosa spjega ma' News kif it-ħejjiet ilhom għaddejjin madwar sena u nofs, hekk kif dawn jinkludu l-preparamenti tal-mutur u d-dokumenti. Semma kif matul din il-preparazzjoni sab ukoll sfidi, speċjalment dik tal-pandemija globali. Naturalment minħabba li kollox kien magħluq, dena ħablu rasna kif fejn nistgħu nibdew u eventwalment iddeċidejna tilqu mill-Afrika għax milli jidher kienet l-iktar triq faċli li nistgħu nagħmlu. Staqsejna lil Formosa dwar kif qed iħossu li huwa se jinqata' minn maqrabatu. Illum naħseb il-fatt li teżisti teknoloġija mill-internet li llum tista' ssib f'kull pajjiż, naħseb dik biddilek daqsxejn anke l-ħsieb iżommok iktar f'kuntatt mal-eżistijek. Ġifieri però qed nipprova ma naħsibx fuqha, forsi għalissa għadha mhux qed tolqotni dik il-ħaġa, però qed nesperjenzawha ma' triq imbagħad. Fl-ajruport tkellimna wkoll mal-kellim ta' Missju Malta, Robert Farrugia, hekk kif dan il-proġett qed isir flimkien ma' din l-organizzazzjoni u din l-avventura se tkun qed tixxandar fuq One. Allura ġitna l-idea nagħmlu anke fuq it-televiżjoni u diħa tkun qed tixxandar minn Ottubru li ġej bħal ta' żmien sena fuq One fejn ħanuru l-esperjenza kollha. Allura ġabet ftit sfidi għax ovvjament l-affarijiet li ħajjagħmel Stephen mhux se tkun biss avventura, imma anke ħajgħaddi mill-proġetti li l-benefatturi Maltin bil-flus tagħhom missju għamlet. Matul din l-avventura se jkunu qed jinġabru l-flus permezz ta' crowdfunding fuq is-sit ta' Missju Malta sabiex jinġabru l-flus biex jgħinu aktar nies li għandhom bżonn.